Dan il-podcast joffri spazju fejn il-mistiedna jesprimu l-ħsieb personali b'mod liberu u responsabbli fuq suġġetti varji, mhux neċessarjament ikun hemm qbil mal-opinjonijiet tal-mistednin. Għalhekk nistiednu lill-udjenza sabiex tevalwa l-argument miġjub u bl-ebda mod ma jsir attakk personali fil-kummenti. Hija l-intenzjoni tal-produtturi li dan il-podcast ikun spazju fejn il-libertà tal-espressjoni tiġi dejjem imħarsa b'responsabbiltà u b'rispett sħiħ. Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Nilqawkom għal podcast tal-lum. L-lum miegħi għandi il-Francesco Catania. Nsellimlek, grazzi tal-istedina. Thank you tal-leġejt. L-aħħar darba studentni inti fuq il-programm Crux fuq Net Television. Kienet diskursata tajba. Ija, ħadna gost. Kienet tajba. X'derlek minna? Le, kienet tajba ħafna, anka il-qatna daqsxejn ta' punti li jiena fil-verità l-materja toġobni, tinteressani. Ma nqisruħi li ġifieri noqgħod nara kuljum, ma tinteressani ħafna minn dejjem ta' dejjem. Jiġifieri darba jiena kont qiegħed witilajn. Meta konna tfalek, rajt speċi ta' kometa nieżla, jew meteorit ma nafx. U minn hemm tibda tinteressa ruħek u mbagħad ovvjament. Kienet hawn meteorit. Oh, mela kienet hu. Jiġifieri tara dawlek u tgħid Tibda tinteressa ruħek. Imma da s-suġġett jiena jaffaxxinani, jien kurjuż di natura. U mhux se ngħidlek nemmen jew ma nemmenx, imma is-suġġett tal-aljeni, l-UFOs, irrid inkun superfwisq biex ngħidlek aħna bisqgħu. Ekku. Ġifieri jiena ma nagħlaq l-ebda bieb. U nħobb naqra, nara, insegwi, nara xem u x'memx. Interessa ruħi ħafna. Tajjeb li tiffiltra wkoll. Ejja mela. Għax kif bdejna nitkellmu l-aħħar darba fuq il-programm. Hawn min jemmen kollox. U jiena dik il-ħaġa li temmen, jiena dik li jiena nemmen f'xi ħaġa mingħajr jiena m'għandi l-ebda provi tajli ma fuq din għandna provi le. Immem dawk li jissejħu provi ċirkostanzjali. U ma tistax ma temmen f'xejn ma mbagħad. Le, żgur li le. Jiġifieri tistaqsi dik x'inhi. Jew jekk tala għajnejk u tibda ma univers kbir wisq bħal dan. Kieku kelli nsaqsik. Taħseb li UFOs, aliens, huma xi ħaġa reali, insa minn fejn ġejjin, insa x'inhuma. Huma reali? Ħanejlek ara. Mela, UFOs diġà qed ngħidu illi huma unidentified. Sewwa. So ma nafx x'inhuma. Ma nafx hekk mhumiex reali jew le, ma nafx x'inhu ir-reali, ma nafx qed ngħidlek ejwa reali, però ma nemminx li qegħdu waħedna. Ma nemminx illi f'univers vast daqshekk fejn għandek galassi li qed jersqu lejn galassi oħra u ma nafux fejn sejrin. Vast immens, u mbagħad aħna biss. Irrid inkun super f'daqshekk jiena li ngħid aħna biss hawn id-dinja biss. Aħna l-umani, il-klipeqtates għaddejjin ġodda l-univers vast. Ma jistax ikun. Ma jistax ikun. Issa jista' jkun illi jiġu hawnhekk. Dik it-tieni mistoqsija. Dik ma nafx. Pero jista' jkun iva, jista' jkun le. Jien ma nażilx illi nagħlaq il-bieb u ngħid le ma jistax ikun. Le, qasjien. Ikun hemm min forsi jgħidlek għadda minn xi esperjenza anke tara u taqra tul is-snin. Ħafna minnhom, orrejt, ħafna minnhom ikunu fl-Amerika, hija Marija Santa dejjem fl-Amerika. Imma mhux dejjem fl-Amerika, għalhemm kont ġej. ċertu affarijiet ma tkunx tista' nispjegahom. ċertu affarijiet fej nies normali bħali u bħalek għaddejn fil-ħajja ta' kuljum l-għada jiġu jgħidulek isma'
għaddejt minn hekk. Għalfejn m'għandekx temnu l-akliku. Jiena nemmen li jkun hemm raġuni loġika, però fejn m'hemmx il-loġiku, ikollok tgħid hemm xi ħaġa. Issa jiena m'iniex astronomu, m'iniex xjenzat, so ma nistax nispjega. Imma hemm xi ħaġa. Le hemm xi ħaġa. Jiena nemmen li hemm xi ħaġa. Jekk humiex qegħdin hawn magħna, jew hekk hux ġejjin minn x'imkien ieħor dak ma nafx nirrispondik. Però xi ħaġa hemm. Aħna pereżempju semmejna waqt il-programm konna semmejna l-Phoenix Lights. Ejja. Konna semmejna l-Cattle Mutilations. Dawk jiena jissorprenduni, jaffaxxinawni. Kif ħadd tispjegahom? Fimni il-Phoenix Lights naħseb illi kienet one of the biggest mass sightings illi qatt ġrat fid-dinja. Ekku. Jiena ngħidlek illi kieku kellha tiġri llum il-ġurnata għal Phoenix Lights sew għandek il-każ ta' Arizona. Illum kulħadd bil-kamera fil-butor, illum kulħadd bil-mobile 4K sewwa ġifieri llum iktar easy. Illum naħseb jiena tkun xi ħaġa prova ċara konkreta illi orrajt hemm xi ħaġa li aħna ma nistgħux nispjegawha għax li raw dikinhar f'Arizona kienet xi ħaġa inspjegabbli. Ekku. Imma hija pattern hija pattern. Fis-sens x'naħseb jiena sew akid. Hija pattern li ilha għaddejja snin. Eluf ta' snin. Jiġifieri 3500 sena qabel Kristu, is-Sumeri kienu jgħidu illi ġew l-allat mis-sema, l-Anunnaki, u daw tawna hekk, għamlulna hekk, għamlulna hekk. Ġifieri daw qed ngħidu kważi 6000 sen ilu, u dejjem nistaqsu jekk hemm xi ħaġa hemm barra. Issa, daw 3500 sena qabel Kristu, jiena is-Sumeri jien jaffaxxinawni immens. Ħafna. U daw tal-Anunnaki u Enki u Enli, ġifiri anka nibda nara l-parallelizmi u mbagħad mal-Antik Testament u tibda tara isma' di ġejja minn żmien is-Sumeri u l-Book of Enoch għandek in-Nefilim u n-Nefilim jissemmew fil-Ġenesi u l-hemm u law. Ġifieri di dejjem qed nistaqsu imma hemm xi ħaġa oħra hemm. U mbagħad ikun hemm min jgħidlek isma' kien hemm. Għax jekk kelma tal-kelma jmorru lura kif qed ngħidu fil-Ġenesi, fil-Deuteronomju, fil-Ktib tan-Numri, daw dejjem għandek il-ġganti. Issem min jażillek illi jinterpreta bħala metafora. Kux metafora nkella nies vera kbar. Ekku. Hemm min jgħidlek li huma nies kbar ta' fama li kienu ġejjin minn imperu. Eżatt. Emmen minn mbagħad jinterpreta ħolek direttament. Li huma ġganti. Li huma ġganti. Kif nifhmuha aħna. Ekku. Ħana jgħidlek Francesco, ġo Sardenja kien hemm grupp ta' tfal u daw kienu bdiewa, kienu shepherds sewwa bil-merħla u daw ħabtu ġo post, waslu ġo post u daħlu ġo grotta. U daw spiċċaw jilagħbu b'adam kbir. Li spiċċaw sabu ras ta' raġel, ta' persuna, ġivi ta' uman. Ma tant kien kbir, li bdew jgħidu, mistax ikun da. Tipo, issa tiġa l-iskall huwa iżgħar minn rasi, minn kif qed tara, għax għandek il-laħam, muskulatura u kollox, da tant kien kbir. Il-ku kellu l-laħam fuq, tista' timmaġina x'persuna bdew jikkalkulaw xi 7 meters. Da kienu ġew ingaġġati nies minn ġo Sardenja biex inatfuh dalar. U ħadu kollox ġo Smithsonian. Sawa, inħeba kollox. Hemm dokumenti, ġifieri llum il-ġurnata hemm dokumenti li daġġi xxipjat minn ġo Sardenja għal ġo l-Smithsonian. Dalla jbirek tmur saqsihom l-Smithsonian jgħidulek dat il-fuq. Imma, per eżempju, jenna fanna t-tempji għana. Barra minn Malta jagħmlu dokumentarji fuq it-tempji tagħna illi ma nafux kif inbnew. Fil-verità, ma nafux kif inbnew. Jiġifieri inti tista' tinterpreta u mbagħad tażel inti x'temmen. Jiġifieri hemm min jemmen illi għamluh l-umani ovvjament. Hemm min jemmen illi għamluh il-ġganti.
Min jemmen illi kellek ċiviltajiet oħra li kienet ċiklu, li aħna dejjem f'ċiklu. Jenqala xi diżastru l-umanità terġa' tiċkien u mbagħad nerġgħu nibdew mill-bidu. Dejjem bir-restart button. Ngħixu f'amneżija. Ekku, dejjem bir-restart button. Imma għax taqbad temmen. Fis-sens, l-ewwel semmejtlek ma rridx inkun ġifieri tgħid da fejn ħajmu. Imma l-ewwel semmejtlek il-ktib tal-Ġenesi u l-Antik Testament. Mela aħna nkunu mrobbin illi nitalmu li Mosè qasam il-baħar bl-għajnuna ta' u mexa. Dik forsi rridu nemminuha. Irridu forsi iktar milli Mosè bat l-ispiji u ġew lura u qalulu isma' aħna rajna nies ġganti li ħassejna ġurati ħdejhom. Imma dik ovvjament ma tantx hija mbutta tal-qudiem. Issa kulħadd jażel jemmen li jrid. Jiena fil-verità. Mosè ma nemminx bih jien Mosè pereżempju. Imma ġifieri aħna minn meta nkunu żgħar dik juruna l-iktar esposti għal dawk aħna. Imma hemm dawn l-affarijiet ukoll tal-ġganti jekk wieħed ifittex. Hija l-ħin kollu u mhux l-Antik Testament biss. Le, dissiba kważi f'kull ċiviltà taf, kull ċiviltà antika titkellem bil-ġganti. Ekku. U titkellem ħanajt b'intervent sopranaturali u intervent minn barra mid-dinja tagħna, ġifieri. Issa kienux oriġinarjament daw kienux ġejjin minn pjaneti oħra jew minn dimensjonijiet oħra. Dika ma nafx ngħidlek, imma nemmen il-dinja l-bniedem mhux minn dejjem konna aħna li qabilna kien hemm ċiviltajiet oħra li forsi setgħu kienu avvanzati iktar minna u ħallew warahom hints. Ħinżar. Ja forsi aħna stess konna ġganti ta' fil-verità jaf l-atmosfera jew jaf id-dinja kif kienet dak iż-żmien kienet tippermetti li aħna nitwalu iżjed pereżempju. Ekku. Ġifieri naf kien hemm annimali fi żmien li kienu ikbar. Kien hemm ħlejjaq li kienu ikbar u mbagħad kienu. Ġifieri jaf forsi konna aħna. Jien ma nagħlaq il-bib lej xejn. Assolutament qasjin fil-Bibja jissemmew ħafna annimali strambi pereżempju. Ma nafx hekk tafx fil-Bibja jissemma l-unicorn. Ekku. Jissemma xi 3 darbiet jew 4 darbiet minn għalija fil-unicorn. Lillum il-ġurnata jaħsbu li kien rhinoceros. Però x'imkien kont rajt li ma jistax ikun kien rhinoceros għax l-onet id-dimensjoni tiegħu u anke l-post fejn jiddeskrivuh. Ma setax kien hemm rhinoceros hemmhekk. Ġeneralment inti meta tara l-affarijiet l-ewwel darba tipprova tinterpretah bil-mod tiegħek. Jidhirli Omeru kien qal li raw wiżad kbar u jaf kienu kukkudrilli. Hawn l-istorja tar-reptilians u r-reptiljani. Ekku. Jiena ħanejlek, jiena tant kemm ma nagħlaq bibin lej xejn, pereżempju jien naf. Jidhirli t-terminu panspermja. Panspermja. Jien ma nagħlaqx il-bibalija li forsi kien hemm xi batterja jien naf mill-pjaneta Mars illi ġiet lej il-pjaneta ġar tagħha d-dinja u bdiet tevolvi għax sabet kundizzjonijiet oħra. Minn x'imkien ieħor m'hemmx għalfejn minn Mars. Pereżempju, ġifieri ma nagħlaq nibda bib. Imma kif qedlek ma nistax inkun superf biżejjed u ngħid isma' aħna qegħdin waħedna ġodda l-vastezza enormi ta' univers. Naħseb tkun daqsxejn tkun arroganti. Ekku, tkun arroganti. Ma nafx jekk tiftakarx kont għatlek dikinhar fil-programm għatlek biex ngħidlek l-univers fl-univers kollu aħna biss, issa qiegħed f'nofs ta' baħar. Taqbad ta' silma, tellajt bela ilma u għatma u xħut. U dik tbeżżani jien. Dik mbagħad jekk tiġi tgħidli aħna qegħdu waħedna, dik tbeżżani iktar milli tgħidli aħna m'għandix qegħdu waħedna. Immaġinak, ġo sala enormi fid-dlam tifel xkejken. Waħdek. Waħdek. Aħna fil-verità, pjuttost, relattivament, naħseb jien. Aħna għad-dinja. Issa kattajt ramla, farka ta' ramla ġo Rio de Janeiro, aħna. Ġo univers bħal dan. Ġifieri, għad-domanda tiegħek nemmen, jekk kumbat toqgħod iddur. Iva, nemmen. Però apparti ekstraterrestri, ġifieri, ejja neskludu l-ekstraterrestri għalissa. Kieku kellek tagħti possibbiltajiet oħra
Memx għalfej ġifiri waħda, tista' tajli isma' jista' jkunu hekk, jista' jkunu hekk. Dawn li naraw UFOs, aliens. Le, ismani, l-UFOs jista' jkunu mill-militar, per eżempju. Le, neskludu għadik. L-aliens x'jista' jkun? Ismani, ħanejlek ara. Jista' jkun, ovvjament, mhux frott l-immaġinazzjoni tal-bniedem, imma jista' jkun xi ħaġa illi nkunu għadna ma rajniex bħala, kif qed ngħidu issa. Jiġifieri jista' jkun li naf ikun rhinoceros u qed jinterpretah bħala unicorn. Wara kollox. Qed tifhem? Isem kull mem differenti. Jista' jkun li forsi kun hawn ħlejja jien naf kemm l-ewwel darba illi ninżlu nozzu taħt il-baħar, mhux jien sewa xi ma nafx nhom, imma mhux l-ewwel darba li niskopru pereżempju xi ħlejja ġodda anka jien naf bil-rising sea levels forsi anka bil-climate change jitilgħu il-ħotu ngħidu isma' diskoprejni ewwel darba, tal-asfur passa l-ewwel darba. Jista' jkun hekk. Però l-ebda sfur ma jaħta fil-xi ħadd joqgħod jagħmel esperimenti fuq, idaħħalu l-affarijiet taħt il-ġilda u mbagħad isibuhomlu il dak li jkun għax ikun hemm xhieda ta' isma' jiena ġejt abducted ħatfuni u mbagħad isibulu xi ħaġa taħt il-ġilda. Temmen biha l-abduction ta' aliens. Ħanejglek. Nemmen biha diffiċli lek iva mal-ewwel. Però hemm ċertu affarijiet fejn ma tkunx tista' tispjegahom. Jiġifieri jekk jiena xi ħadd qed jgħid il-ħadd fuq imur għand it-tobba u jsibulu xi ħaġa planted f'saqajh, fi spaltu. Imma diħini. Per eżempju Bob Lazar jiena nista' mmerieħ. Provaw imeruħ kemm il-darba, imma ħafna mid-drabi Bob Lazar dejjem jispiċċa jkollu raġun. Titteproċċi għal affari b'mod ċettiku, dejjem, kif qed inti fil-bidu, mhux taċċetta kollox f'laqqa. 100%. Imma jekk da jibda jgħidlek isma' jiena rajtek hekk u hekk, u mbagħad ikun hemm min iġiblek il-provi, jew ikun hemm min taħt ipnożi mingħand psikjatra u psikologu rispettat u fdat jiġi jgħid ċertu affarijiet. Jien kif nista' ngħidlu m'għandek xi raġun. Ma nafx nispjega bħal ma hu ma jafx jispjega u bħal ma jien ma tafx tispjega. Imma ma nistax ngħid li qed jikdeb. Le, li qed jikdeb jiena pereżempju bħal Bob Lazar. Ma nafx hekk rajtx l-intervista riċenti tiegħu ta' dil-ġimgħa ma' Joe Rogan. Rajta, l-aħħar waħda di. Jidher li dil-ġimgħa kien. Ekku, rajta. Impressive għax daħreġ dan il-dokumentarju. Mhux dokumentarju, film il-ġdid. Film, ekku. Dokumentarju, meħe. Movie documentary għax iktar jisu reenactments, maħed documentary għandek raġun. Għadna ma rajtux jien. Tajjeb ħafna. Provajt naraħ ma nistax nsibu. Nara kollox jiena. Għadna ma nistax nsibu. Sibtu tajjeb. Għax provajt anke bil-VPN, provajt nixtriħ Amazon ma ħallenix. Anyway, ma rajt l-intervista u kien hemm il-producer tal-dokumentarju. U iktar ma jgħaddi żmien, iktar Bob Lazar isir kredibbli. Per eżempju, Bob Lazar meta beda jiddiskrivihom il-bandiera li kien hemm l-sticker, il-famuża sticker tal-Amerika, il-bandiera Amerikana, fuq dan ħajdulu l-sports model, l-UFO li huwa dak. Ekku. Li huwa dak. Dak ta' Bob Lazar. Meta in-nies kienu jimeruħ, kienu jgħidu ma ta' kif seta' jaraħ jekk kienu immaġina dan ix-xejp. U dil-bandiera kienet qiegħda hawnhekk. U inti qiegħed hawn. U da 52 inches, 52 feet, sorry, diameter. In-nies kienu jgħidu kif seta' jara il-bandiera qiegħda mwaħla hawnhekk. Da x'għamlu meta rrikreaw l-ambjent bit-3D bil-virtual reality. Kif libsu l-Google u użaw l-istess tool ta' Bob Lazar ma nafx kemm twil 554 xi ħaġa jekk niftakar sew. Iktar minn 5-4 naħseb. M'għandu kun xi 5-4 smajtu jgħid. Mhux taħt is-6 żgur. Meta dawwar rasu, għallhom there it is. Xettara. Għallhom l-sticker, il-bandiera. Għax hu ddiskrivi għall-bandiera. Taf kif il-bandiera Amerikana għandek l-istilel dinnaħa on the left u on the right għandek l-stripes imorru l-im. Da ddiskriviha bil-kontra. Ġifieri il-blu dinnaħa
u l-aħmar in-naħa l-oħra. U nies kienu jgħidu għala. Issa, xi ħaġa li tallimt issa riċenti minn dal-podcast ta' Joe Rogan. Illi inti, meta inti miex il-qoddim, miex il-għaw, u jiena l-bandiera Amerikana qiegħda fuq din in-naħa ta' spalti, il-blu ħajkun fuq qoddim, għaliex għax il-bandiera t-terlem. Jekk qiegħda din naħa, ħajwaħluha bil-kontra. U dik kienet apparentement qed ħares facing from right to left, għax il-front end, ġi meta inti tpoġġi fuq is-sit il-famużi seats li kien hemm ġewwa ġu dan il-għajdu li trade. Il-bandiera kienet imwaħla l-law. Allora x'għamlu l-Amerikani? Meta għamluh tagħhom dal-oġġett, waħlu l-bandiera Amerikana kif suppost titwaħħal fuq ajruplan normali ta' gwerra. Ekku. Waħluha facing from right to left. Jiena di xi ħaġa illi Bob Lazar ma stax ikun jafak kuvvin tagħha. U anke għandek dak l-element li jitkellem fuqu. Għandek element. L-element 115. Il-115. Tkellem bih fil-1989. Mhux hekk. Kien ilu jitkellem bih issa bħalissa. Il-115 bħalissa idumlek. Moscovium. Eżatt, il-Moscovium idumlek xi sekondi u huwa dikej tiegħu hija tant. Ġifieri imma kien jaf biha. Kien jaf biha mhux hekk. Late 80s. Ekku. Ġifieri għax huma min jgħidlek fuq Bob Lazar ma l-Moscovium maddum ġallur m'għandux raġun, ma kien jaf bih. Kien jaf bih. Jiġifieri ngħidu għax dik mbagħad ngħidu li mhux vera radi. Imma kif kien jaf bih? Mela sinjali kien hemm. Għax jgħidu li ma kienx hemm l-awtoritajiet. Imma jekk ma kienx hemm u jaf bih, mela għandhom għax jikkwetaw fil-verità. Għax da kif kien jaf bih? Jekk da mhux u da ħadd skont ma jgħidu. Kif kien jaf bih dan l-element? Jien nemnu Bob Lazar. Qed tifhem, jiġifieri ħajja ngħidu mhux ġej mill-aljeni u mhux vera ra il-UFO u mhux vera li ra xejn, imma qal bl-element. Allora xi ħaġa ra, xi ħaġa jaf. Anke l-mod kif iddeskriva l-hangers, 3 hangers on the side of the mountain kif kien qal dak iż-żmien. Llum il-ġurnata sabu mappi u sabuhom ġifieri hemmhekk qegħdin. Mela. Il-bib ikbar mit-tnejn l-oħra. Mela, u f'dan il-dokumentarju ġifieri bdew iġibu minn fuq il-Google Maps u jitlu fihom u bdew jaraw it-tracks. Il-mapep kienu qegħdin fil-mappa kienet hemmhekk u ma tneħħihom biżmien. Ekku. Imma it-tracks jidru tal-karozzi. U jisfumaw fix-xejn. Fix-xejn. Issa tgħidli għax kif qedlek, ma tix temmen kollox. Forsi jeditjawhom, jien fil-verità ma qatx immur infittex u nipprova narhom jiena, nkun onest, kont nogos narah. Tara, jekk tagħmel. Jiġifieri jiena mhux ħammur nikdeb nagħmel dokumentarju ma nafx kemm swihom miljuni ta' flus sewwa. Meta inti tista' tiġi inti biċċa Google Maps li għandu kulħadd u tmerini u gdidni. U min ikun qed jirċi fit-teddid. U żgur. Jiġifieri jekk jiena nkun qed nirċi fit-teddid u nkun qed nikdeb mhux nieqaf. Għalfejn ħankompli ngħid u ngħid. Mel-sinjal imma li jkun hemm xi ħaġa li vera temmen fiha. Jiena kien hemm oġġett wieħed mill-istorja kollha ta' Bob Lazar li ma kienitx iddoqli. Meta beda jiddeskrivi. Mhux oġġett wieħed kien hemm iktar. Meta beda jiddeskrivi ir-reactor li qatawh bi grinder, mhux hu ta' qablu jgħidu li għax hu qal kien hemm xi accident għax pruvaw qataw ir-reattur, startjawh u min kienet jirreplacejaw, ġifieri min irreplaceja Bob Lazar kien miet. Kien hemm accident kbir jgħidu. Jiena xi ħaġa li taffaxxinani hija di. Dawn inti suppost oġġett bħal dak. Tingaġġa l-aqwa xjenzati li għandek ġod-dinja, mhux ġol-Amerika, ġod-dinja. Da Bob Lazar meta qalulu x'kellek biex taħdem inti għodda. Da kull ma kellu biex jaħdem għodda żewġ biċċiet affarijiet. Apparentement nsejx kienu ta' tal-għodda naqbel miegħek.
u diskriva li kollox. F'dan Isu il-dokumentarju li rajt reċenti jispjegaw imma l-fej ma kienux jaqbdu l-aqwa. Għax l-aqwa diffiċli biex merjum. U jekk naqbad il-xaħat li vera kapaċi imma mhux tal-laqtaw kiks. Faċli niskreditaħ. Tagħmel sens, U mek qalu. Tagħmel sens. U mek qalu. Dokumentarju. Għaliex jekk jiena inqabbad l-aqwa tabib tal-qalb illi hawn fl-Amerika Ejja. biex jagħmel li xi ħaġa fuq heart transplant. Milli naqbad forsi wieħed għadu jibda, dak impossibbli merih. Da għandu weight li jara. Jena Francesco li bdejt nara. Però xi ħaġa ra, jien hekk nem. Le 100%. Xi ħaġa ra. U m'għandix dubju. Imma jiena noqgħod attent tal-ħafna dettalji żgħar. Meta bdejt diskrivi l-oġġett għallek huwa kollu magħmul mill-istess ħaġa, no seams, no bolts, no rivets. Mela inti għandek oġġett no seams, mela inti qegħdin ngħidu mhux dan is-siġġu nista' naqbdu jien minn hawnhekk unpoġġjaw, dan huwa parti minn dal-art. L-art, is-saqaf, il-ħitan, dawk il-bozzozz, daw il-kameras, dal-mikrofon, kollox huwa maqut. It's one solid object. U hekk iddiskrivih. Aw binijiet fid-dinja hekk. Ejwa, isom 3D printed. Aw binijiet, jiġifieri jidilli l-Indja. Għam tempju li ġifieri. Minn isfel għal fuq. Bħalissa bit-teknoloġija li għandna ħanejlek hekk mhux impossibbli. Għal marriċ nazzarda ngħid impossibbli, imma verament diffiċli biex tagħmilhom. Tagħmilhom bil-lejser. Il-tempju ġo Montanja li huwa ħaġa waħda minn ġebla waħda. Mela, daka qisu 3D printed minn fuq għal-isfel dak. Issa. Jew laser printed iktar, engraved. Ma dak iżmin kif kellhom il-laser printing. Le, Differenza li tnejli. Jiġifieri. Imma jien jew qed ngħidu. Illi kif daw qabdu r-reattur jekk inti qed tgħid li dan l-oġġett huwa solidu. Kif jiena nisseparalek ir-reattur minn mal-komplement tal-oġġett u poġġejtu għaw fuq il-mejda. Jekk dan it's one solid object. Dik waħda. Fil-programm kont semmejtielek, jiddiskrivi l-unika ħaġa li setgħu jispjegaw minn dal-UFO, minn dal-spaceship kollu, kienet grada li kien hemm mal-art li kienet wassalhom għal-isfel. U għallek di, taqbada bidejk. U kif tolli għatik kollassa fidejk għax hija ħanikom. Kollassa isek tara fan imrewħ. Taf kif tinala. Imma mbagħad il-mistoqsija tiegħi hija din u warak taqbilx miegħi Francesco. Mela ġifieri nagħmlu mod da għandek l-aljeni inti ġo fih da kien hemm 3 seats xi ħadd tipoġġi fuqhom daw 3 seats. Imma ġenna daw l-aljeni jridu jinżlu isfel fejn hemm il-magna ħansewwa l-magna. Da jrid jaqbad din il-grejt bidejh. Ġifieri biċċa teknoloġija avvanzata daqshekk. Jien irid naqbad il-bieba, it-tieqa, whatever għajdilha li trid, bidejja nikkollassa u nitfaħħa hawnhekk biex ninżel taħt. L-lum il-karozzi tagħna għandhom l-electric windows, jien nippretendi li dinħares lejha din il-grejt u tinfetaħ weħda. Il-kwistjoni qiegħda illi għax qed jispjega xi ħaġa avvanzata għax fil-verità forsi t-teknoloġija tagħna mhix f'daw l-aljeni li jeżistu forsi differenti. Jista' jkun li hija teknoloġija umana fil-verità. Jista' jkun. Li kienet jara kien xi ħaġa tagħna, ġifieri. Ħanejdlek. Jista' jibni dak l-oġġett. Jista' jkun illi pereżempju ikun xi makkinarju top secret militar u ma tkunx tista' tispjegah. Jien xettiku fuq di li qed ngħidlek, imma dejjem hemm dik il-possibilità. Dejjem hemm dik il-possibilità li jkun jien naf vejklu tal-ajru naf li jkun għaddej b'veloċità supersonik. Kieku għal-mod tal-kelma. Kieku 70 sen ilu, 60 sen ilu, jaraw l-ajruplani tal-gwerra li għandna llum. Drone għaddej waħdu. Kienu jgħidu qed jattakawna l-aljeni. Xofja. Iġifieri imma daw biex għamluhomx f'radda ta' salib. Damu għaddejjem fuqhom, qed nimmaġina. Iva, mid-darba 1000. U da qed ngħidu li Bob Lazar kellu informazzjoni li that was an archaeological find. Jiena qed nipprova mill-lat ċettiku, sewwa. Ħanej, jiena
nażel li nemnu l-Bob Lazar, ma nemnux kollox, kif qed tgħid inti. Hemm ħafna inaccuracies, hemm ħafna eżattezzi, xi kultant bħal di li qed tgħid int. Però xi ħaġa ra. U jien dik tal-Moskovium għalija hija l-iktar evidenza kruċjali li ra xi ħaġa dar-raġel. Tal-Moskovium. Kienet ċaljena u kienet militari x'imkien kien u xi ħaġa ra. Ejja, diskrivaw affarijiet li għamlu sens ma' żmien. Għax dak iż-żmien ma kienux jafu biha l-Moskovium. Eżatt. Sempliċiment ħansemmilek, ċuċata ħansemmilek. Meta ddiskriva il-mod kif kien jippanċja biex jidħol bil-Palm Reader, dak iż-żmien għalina kienet xi ħaġa tal-Magics, ma kienx teżisti fid-dinja tagħna, dan ddiskrivija li di kienet tagħmillek tkejjillek l-għadam ta' jdejk, ma nafx kux fingerprints, whatever ma nafx. Dak iż-żmien aħna t-teknoloġija li kellna aħna, ġifieri the common people, ma kenniex dawn il-Palm Readers. Eventually għadda żmien, u bdew jħorġu daw il-Palm Readers. U Bob Lazar qisu ġie vindicated għax qed tara kif dak iż-żmien kellna il-Palm Readers aħna. Għadda żmien, xi ħadd taħ ritratt ta' wieħed minn dawn il-Palm Readers. Li kellhom hemm. Ejwa, eżatt Francesco preċiż kif iddiskrivieħu. Bit-tlet rods, b'tlieta jew erba' tlet rods li jidħlu bejn it-tlet iswaba, bejn l-erba' iswaba, eżatt iddiskrivih. Ħanejlek, Bob Lazar huwa wieħed mill Jien niskanta ħaġa waħda Bob Lazar. Mela qegħdin isiru dawn il-Congress meetings. U qegħdin jistiednu l-Lu, Elizondo, jien naf daqskemm stiednu nies il-Ryan Graves, jien naf, whatever, kemm stiednu nies. Bob Lazar dak ma stidentux jitkellem. Għandek l-ewwel whistleblower, 1989 da. Min jaf, xi tkun ir-raġuni. Għax fil-verità kif qed ngħidu, jekk da kien qed jara affarijiet militari. Ma dak ma tinżillix taj. Min jaf. Però qed nieħu gost issa dal-aħħar li qed ikun hemm ħafna congressmen li qed jitkellmu. Ej. Dik qed nieħu gost. Smajtux qal Tim Burchett dil-ġimgħa? Qal. Għadu kemm kellu briefing minant high-ranking general, ġifieri serving high-ranking general, u ovvjament ma stax jagħti id-dettalji. Għal kieku ngħidilkom għal x'ġejt briefjat, il-lejla ma torqdux. U minn beda intervistaħ għallu ma qegħdin fil-periklu, għallu ħanajlek. Għallu maħniex qegħdin fil-periklu, għallu ma bli għandhom dawn ngħidulhom alieni, dawn il-non-human intelligence, għallhom iġibuna melħ id-dinja kollha in a split of a second. Issa, darba dik insaqsija li Sajan, inti taħseb li xi darba jinvaduna l-alieni? Ismani, hawn min jemmen li diġà invaduna. Ħanejglek ara. Kieku rridu jinvaduna, Francesco. Mhux jinvaduna mit-senilu, meta konna għadna niġġieldu bil sawa. U anke eluf ta' snin ilu. U mhux hekk. Jiena l-iktar ħaġa ma li taffaxxinani illi dejjem nagħmlu l-istess domanda. Sena wara sena wara sena wara oħra u dejjem ikunu preżenti anke f'ċertu arti. Xi kultant tgħid, ma dak isu UFO. Anke ċertu skulturi, ma dak isu astronauta. Għax forsi tgħid isma' issa tinterpretaħ bl-intelligenza teknoloġika li għandek, imma dak iż-żmien kif konta fil-forma. Imma dejjem ngħidu l-istess ħaġa, għalhekk qed ngħidlek nemmen li diġà nfaduna, diġà rajnihom, inna narawhom snin. Snin kbar inna. Inna narawhom snin kbar. Dokument ġo l-Vatikan, pereżempju, tista' tfittxu. Jiddiskrivihom bejn soldat Ruman u l-ġeneral tiegħu ma nafx ta' battajlu. Isejħulhom Eclipsus. Eclipsus għax qishom shields aw tarka. Sawa. U daw kienu jiffollowjawhom ġo l-battalji. Kienu jiddiskrivuhom, ġifieri ċirku kbir tan-nar, qisek qed tara shield għax ovvjament huma jekk inti qatt ma rajt ajruplan. Mhux hekk. Kif ma rajt salib, jien ħanajlek salib itir. Mhux hekk. Għax ajruplan għandu l-ġwiena. Mhux hekk. Chariots of fire. Chariots of fire. Ċuma chariots kellhom? Ekku.
Kif tispiega? Ekku. Kif Bħal meta kont semmejtlek ma nafx hekk tiftakarx fil-programm tal-Cargo Tribe. Mhux hekk. Taka, qatt mara aeroplan da. Mhux hekk, kif ħad tispjega? Fimt? Imma mbagħad invadewna ma flima sens tifhem tinvadewna, x'blejtejt Issa. ħajġibuna milħ li Issa. ħajkisruna. Da timborġet meta għax da ovvjament bajsa sieħ. Allu xanna fidejna bħala gvern Amerikan. Allu għanna teknoloġija, jew teknoloġija u biologics, ġifiri nis. Allu t-nejn. Allu ġinti li jettajli, allu li aħna allu għanna. Jew spare parts, allu jew a whole unit, u maħħom għanna l-pilots taħħom. Allu iwa. Il-mistoqsija l-oħra li kien imiss kienet inkwetanti ħafna. Għalek għallu ku najdilkom għallu xismajt jien xieġġejt briefjat għallu ma torqdux il-lejla. Għallu Human Elliott Hybrid Program. Ġifiri kien hemm program biex dawn l-alieni, dawn il-non-human intelligence, ikun hemm hybridization mal-bniedem. U qal li fostna għaw fid-dinja għandna nies li huma hybrids li mhux neċessarjament jafu li huma hybrids. U nerġgħu morru lura 6,000 sena ilu. Eżatt. U nerġgħu ngħidu l-istess ħaġa. Eżatt. U nerġgħu ngħidu l-istess ħaġa. U nerġgħu ngħidu l-istorja terġa' tirrepeti ruħha. Eżatt. Ġifieri ma tista' tagħlaq il-bib lejn xejn u lejn ħadd. Jiena ħanejdlek tant kemm raw affarijiet tul l-istorja li hemm pattern. Ġifieri biex anka kont semmejtulek fil-programm. Christopher Columbus kien niżlu fil-memoirs tiegħu li ra xi ħaġa tilha mill-baħar. Dikinhar ma stajtx. Ejwa allura kulħadd qiegħed jiblieħ. Tifhemx qed ngħidlek. Christopher Colombo għax dikinhar ovvjament fil-programm konna limitati Mhux hekk. ma stajtx noqgħod nelabora. Vera li ra xi ħaġa u d-dokument tagħha il-logbook tiegħu insomma. Però jiddeskrivi, ħanajdlek mhux kelma b'kelma ovvjament għax ma nafx xemm miktub, imma ħaniddeskrivija fi kliemi. U qal ra bħal fjamma ta' xema, tiela mill-baħar, titla lejn is-sema, raħħam il-bot, bdiet tarsaq viċin tal-xwieni tagħhom u reġgħet niżlet fil-baħar. U mek jiddeskrivuha. Però kienet ċena li qal hemmhekk m'hemm xart, qal dajes, vapuri, whatever xwieni oħra, ma kien hemm xejn, u l-oġġett tela l-fuq ġifieri u raġa' niżel. Dak iż-żmien ma kienx hemm aeroplani, ma kienx hemm drones, ma kienx hemm helikopters. Għalhekk. Ġifieri. U fl-istess postijiet, fl-istess zona, wisq probabbli, Eżatt. li għadhom sallum jaraw xi affarijiet. Eżatt. Kif ħadd merieħ dak? Ma tantx tista' tmerihom. Il-pattern qed ngħidlek ġifieri, hemm pattern, hemm xi ħaġa. Mela. Jista' jkun xi ħaġa ta' id-dinja ta' fil-verità, u aħna għadna ma nistgħux nispjegawha. Ara, jiena Jista' jkun hija kwistjoni ta' frekwenza, jista' jkun hija kwistjoni ta' aħna xi kultant naqbduha, xi kultant le, xi kultant aħna forsi nistgħu narawha, xi kultant ma nistgħux narawha, xi kultant nistgħu nisimgħuha. titjunja. Ekku. Għax aħna għandna frekwenzi pereżempju li ma nismawhomx. Eżatt. U ma narawhomx ukoll. Ekku. Ġifieri jista' jkun xi ħaġa ta' id-dinja. Ejji. Jien ma nagħlaq kif qedlek, ma nagħlaq il-bib lej assolutament lej l-ebda Pereżempju, waħda mill-affarijiet li nħobb insemmi jiena li dawn in-non-human intelligence jgħixu umana fid-dinja tagħna bħala kriptoterrestrials, ġifieri qegħdin fid-dinja tagħna moħbijin. Sewwa? Jiena mhux neċessarjament nemmen, ħanarġa' ngħidilek ma neskludix li huma extraterrestri, però naħseb l-inqas probabbiltà li nħobb nagħti jien huma li dawn ġejjin minn dinjiet oħra. Ma qed ngħidu bħala Bigfoot u Yeti u hekk ġifieri. Fuq dawk qed ngħidu. Le, dawk crypto animals. Okay. Dawk ma tantx. Il-kelma, le. Fihom jien inkun onest. Bigfoot jien nemmen bih. Vera? Kważi
Kważi nasalna żardanajlek illi nemmen f'Bigfoot, Sasquatch, u ma nemminx b'fenomeni oħra. Il-possibilità aktar li Bigfoot jeżisti milli pereżempju alieni jeżistu. Jien istra iktar bil-kontra. Estrina. Għax tant kemm ilhom jiġru warajh. Tgħid fis-sema minn tista' tarah. Tant kemm jiddeskrivuh primittiv. Imma huwa primittiv jew inkella dejjem jirnexxilu jiżgiċċa. Għax mbagħad mela mhux primittiv jekk dejjem jirnexxilu jiżgiċċa għax it-teknoloġija dejjem qed tiżdied. Hemm ħafna filmati, Francesco ta'. Ħafna hemm filmati. U hemm ħafna ritratti. Bħalma hemm tal-UFOs u dawn l-affarijiet. Jien sissa UFOs hemm ħafna filmati. Actual aliens ftit u naħseb li huma fake. L-iktar wieħed li konvinċini huwa il-filmat ta' Skinny Bob. Ma nafx hekk qatt ma jbieħ. Le. Fitxu Skinny Bob. Da bażikament huwa found footage, instab dan il-footage u hemm sekwenzi minn partijiet ta' UFO, tara soldati Russi, ma f'daqqa waħda tara. The typical grey alien. Ras kbira, għajnej kbar, slit, libes jumpsuit, sewda. Bil-stajlu għaw polonek. U xi ħaġa li taffaxxinani fih. Dan il-filmat huwa antik. Tinsiex CGI kien primittiv għall-aħħar AI ma kienx jeżisti. Biex ikun sempliċement puppet kien naqra diffiċli biex ikun puppet. Għax tara anke l-espressjoni fuq wiċċu dawk il-micro kif tajda Mirko, meta ċaqlaq wiċċek. Expressions. Micro expressions. Għandu ċertu micro expressions, speċjalment meta jtebteb għajnejh. Jtebteb għajnejh b'mod organiku, mhux mod mekkaniku. U antik dal. Hija antik. Antik. Skinny Bob fitxu. Irrid naraħ. Anki il-mod kif iċaqlaq idejh u swaba mhuwiex mod mekkaniku, robot dak iż-żmien puppet robot. Sewa daw tal-effects, tal-special effects. Bħalma konna naraw fi żmien jinnaf Nightmare on Elm Street pereżempju. Ma tantu organiku l-movimenti u t-tebtiba tal-għajn. Pereżempju ħana ġa naqbiżlek fuq Bigfoot. Hemm video ċarissimu ta' Bigfoot Hunter qed nipprova niftakar x'ismu. Jiena lija huwa fake. Ma l-iktar video ċar. Innotaħ kif itebteb għajnejhom mbagħad nibatulek. Forsi Mirko jkun jista' jtellaw. Taraħ kif itebteb għajnejh, inti meta tebteb għajnejk, ġeneralment x'tgħidulhom hawn l-eyelids. L-ewwel tibda niżla ta' fuq u mbagħad titla' t'isfel. Di l-eyelid tiegħu tingħalaq minn fuq l-isfel biss. Jidher il-CGI dan il-Bigfoot. Qed nipprova niftakar x'ismu Madonna nsejt. U qiegħed friend miegħi fuq Facebook minnu dal-bniedem, da riċerkatur da famuż ta' ġifieri. Jiena lija dak fake, meta qabbilt dak il-video ta' dan il-Bigfoot ma' Skinny Bob ngħidlek jekk għamlu xi ħadd bl-effetti speċjali. Ħanejlek fil-verità ħaġa tgħidli tal-Bigfoot. Fil-verità, l-Istati Uniti tant kemm vasta, tant kemm hemm areas illi huma enormi, li jista' jkun hemm il-possibilità. Però kif qed ngħidlek, għandna dit-teknoloġija darba welf, imma għandna dit-teknoloġija kollha. Kif jista' jkun għadna ma rajna xejn? Inna snin twal, ngħidu hemm xi ħaġa. Hemm ħafna filmati. Possibbli. Hekk nibda ngħid imma possibbli. Jekk tara il-Peterson and Gimli film, tiftakru il-Petty. Dak iż-żmien nsejt fil-Maza 1968-67, nsejt. 67, Dak iż-żmien tant kien primittiv il-kostumi, pereżempju, dak iż-żmien kien hemm Planet of the Apes. Sawa.
Tara Planet of the Apes tarom libsin xkora. Issa dan qegħdin nitkellmu film serious intefqu l-miljoni fuq. Sewwa. Iwa dan biex fejkja filmat ta' Bigfoot min investew miljoni ta' flus biex għamlu kostum realistiku daqshekk li bizbis iju tħokk idea għax hija mara Tidher. biżejżiet. Tidher. Iju tħokk idea ma' hawnhekk mal għamlet patch, fejn tħokk idea għamlet patch di. Iju miexja. Su s-suf tagħha ħalqada ta' fejn tħokk idea. Inkella tara l-kalf masil u il-glut sorma ġifieri kif tat il-pastar għal-masil. Jirreaktja. Taf kif jirreaktja għal-masil is-sorm. Ekku. Min ġo sowt. Xiex ħatabra dik. 1967 Franċis. Umbat hemmhekk tibda tgħid x'jista' jkun. Ma tistax tagħlaq il-bib kif qedlek. Iktar xettiku fuq ħaġa milli fuq oħra. Allura mbagħad għall-ewwel domanda nemmen iktar. Xi ħaġa. Aliens u UFOs għalik huma iktar kredibbli minn bħal Sasquatch pereżempju. Għax kif qedlek ġo univers vast bħal da ma jistax ikun qegħdi waħedna, ma tista' Sasquatch. Ma jekk mhumiex ġej minn barra mid-dinja. Qegħdin hawn. Jista' jkun. Jista' jkun razza differenti jom. Pereżempju jiena nemmen ukoll li Jista' jkun razza differenti. Sewwa Tasmanian Tiger Mhux hekk. li qalu li la estinta ma nafx kemm issa. L-aħħar filmat illi hemm fin-1960. Mela. Dik għad hemm min għadu qed jaraħħa u hemm filmati ġodda ġifieri tagħha. Anka Safar jidirli Anke pereżempju. Safar iva. Riċenti kienu sabu ma nafx isimha ma nafx ngħidu l-kelma. Dik il-ħuta xejdula? Diki, ma stja kull darba ninsa x'isimha. Dik hija dinosawru. A living fossil. Ekku. Di. Kienu ilhom jgħidu li ma nafx kemm 65 million years. 65 million. 65 million. Mhux 1000 jew 100 ta' million years. Reġgħu sabuha ħajja. Mhux hekk. Ġie. Fimt? Għal-megalodon, Jista' per eżempju. Mbagħad il-problema l-bniedem. Ġifieri da jmorru jiġu wara Sasquatch ikun hemm min bl-armi jew. Ġifieri da se jagħmlulu. Kif isibuh jisparawlu, jorbtuh, jistudjaw fuqu. Ġifieri jgħidu li jeżisti. Teknikament biex tipprova li jeżisti s-Sasquatch, jew ġib DNA sample, jew ġib il-body, full body, jew inkella rasu, jew idejh, whatever. Mhux hekk. Imma jekk pereżempju għajna mod jeżisti. Da wara da snin kollha tfittxu. Immaġina wara da snin kollha tfittxu. Tmur fuq is-CNN jew il-BBC u tara li d-dinja kollha sibtu u jkun mejjed. Jien nipprova. Taqdu ħaj. Naqbdu ħaj, nipprova nikkomunika miegħu. Le, ma qed tifhem xi rid ngħidlek. Mela toqtlu, għax imbagħad toqtlu wara qtilnieh. Sibnieh, qtilnieh, mejjed. Taf kemm hemm stejjer ta' Sasquatch mad-dinja kollha ta'. Taf Le, ġo Spanja b'kollox. Ġo Spanja għandhom il-bażawn. Jiena semmejtlek l-Istati Uniti għax bħala Sasquatch hemm di l-euforija kollha fuq. L-Awstralja għandhom il-Jowi. Mela. Kanada, Russja, Yeti, Ċajna. Mela. U hemm stejjer l-Ingilterra, ma nafx hekk qatt smajtha. Tal-Ingilterra qatt ma smajtu. Hija hemm stejjer the British Bigfoot. Jekkux vera dik hemmhekk. Hemmhekk forsi jara jiena nasal ngħidlek. Le ma nemminix tal-Ingilterra. L-Ingilterra enormi. Ħdej Malta enormi l-Ingilterra. Ma ħdej l-Amerika, ħdejn il-Kanada u ħdej l-Awstralja hija farka. Però naħseb l-iktar għandek ċans taraħ l-Ingilterra. Eżempju, darba kieku jeżisti. xi ħaġa. Insejt fl-imstat. Għaxek mhux Kalifornja. Hotspot Kalifornja. Kienu raw dragun. Jgħidu li kienu raw dragun. Li kien hemm ferrovija kienet ġiet attakkata. Vera, mhux vera, qatt ma raw iktar da dragun. Di bħall-istorja tal-Motmen. Tal-Motmen. Bħall-istorja. Imma tal-Motmen kien hemm sightings. Ejja, kien hemm perjodu. Kien hemm perjodu ta' sightings. Ta' dragun darba
late 18th century għandu jkun kienet, jew early 19th. Però mbagħad ħanajlek ħaġa fuq di ta' Dragon pereżempju. Kienet. Għax di jiena daw l-affarijiet inħobb ngħid. Mela, jena mlu ma jeżisti dan id-dragon. Kiku raħ, kemm Le, dik waħda. kifini. X'qed jiekol? Fejn qed jgħix? Fejn qed imur da? Dragon wieħed hawn. Għalek. Allora jekk dan id-dragon. Ommu fejna. Ommu fejna. Ebdu minn hemm, ommu Il-mara fejna. tiegħu fejn, it-tfal tiegħu fejn huma. Mhux hekk. Sewwa. Ngħidu miet. Xjaħ, miet. Fejn Tafru tiegħu fejn hu. Mid-darba welf. Fimt? L-istess ħaġa bħal tal-Mothman, per eżempju. Ekun hawn daw l-Urban Legends. Urban Legends, Francesco, li dejjem ngħid il-qasba ma ċaqċax ta' xejn. U ġeneralment ikun hemm perjodu pereżempju tal-Mothman rawh ħafna nies u rawh on a span of years il-Mothman u eżattament qabel ma ssir traġedja, qabel ma waqa' dak il-bridge, qabel ma sploded dik il-factory, nsejx kienu t-tnejn l-oħra, kien hemm building waqa'. Kien hemm perjodu huma. Kien hemm perjodu. Araw ħafna nies u ddeskrivewh għajneħ ħomor, bil-ġwienaħ, ġara wara karozza, ġara wara tfal, ġara wara tfajla. So, Omen, to be honest. Għammat nibda ngħid orrajt il-bniedem ta' isem għax biex ovvjament inti tirrelata miegħu xxebħu ma' xi ħaġa u semmeħ Mothman. Jekk noqogħdu nqisu kollox, orrajt, inti tfajtu taħt dik il-kategorija ta' Mothman. Ma kemm il-darba smajna l-istess tejjer fuq Anġli. Mhux hekk. Għara dal-Mothman, x'differenza hemm bejn il-Mothman u stejjer oħra partijiet oħra tad-dinja ta' Anġli. Id-differenza taf x'inhi? Waħda biss, l-isem li tajnihom. U d-dera. Mhux neċessarjament id-dera. Id-dera fis-sens. L-iktar rapportati li raw Anġli 2000 sen ilu, 3000 sen ilu, l-iktar. Samma da. Meta aħna nikdbu x'inhuma tal-Anġli, impenġuhom grazzjużi. Mhux hekk raġel bil-ġwiena bħal feris. Meta fil-verità, meta tara kif jiddeskrivuhom, bil-miktub ma jidru assolutament xejn. Żgur li biblikament inti għandek xi ħaġa tal-biża' aktar milli xi ħaġa sabiħa grazzjuża kif tajt inti. Ekku. Jiġifieri u l-Mothman huwa tal-biża'. Għalhekk qed ngħidlek. Ġifieri. Għax inti l-bniedem dejjem jagħti label ta' xi ħaġa li jkun esperjenza. U ġeneralment jekk inti qatt ma rajt bħala, ħaxxebħu ma' xi ħaġa. Mela inti jekk hemm il-kelma Anġlu u l-Anġlu jiena truha u tħissri naf li huwa persuna bil-ġwienaħ. Sewwa? Jien nara farfett il-lej kbir u nsejħlu Anġlu. Ekku. Sewwa, għax miegħu xabbaħtu. L-istess funzjoni forsi qed jagħmel imma tajtu label differenti. Jiġifieri da jeżisti mal-tul ta' żmien. Għandek ħafna cryptids, dawn li sejħu cryptids. Għandek id-Dogman, għax issa barra l-Bigfoot hemm id-Dogman. Id-Dogman qisu werewolf. Per eżempju din oħra. Kemm għandna stejjer ta' werewolves? Kemm għandna stejjer ta' werewolves? Il-Ġermanja mifquha. L-Amerika ma jsejħulux werewolf, jsejħulu Dogman. Ġo l-Amerika stess jeżisti l-werewolf ukoll. Mela x'differenza hemm bejn il-werewolf u d-Dogman? Di l-istess ħaġa, b'isem differenti. Mhux hekk. Fimt? Per eżempju hemm il-Jersey Devil. Nafx hekk qatt smajt bih. Smajt bih. Jiena ħanejlek. Chupacabra. Jiena nemmen illi kollox għandu spjegazzjoni. Issa. Jista' jkun li f'dan il-mument ma nistgħux nispjegawha. Eżatt. Ma jfissirx illi kif spjegajna fil-bidu ma jeżistux l-aljeni barra minn id-dinja, għax aljen x'inhu? Mhux minn hawn. Mhux minn hawn. Eżattu. Jiġifieri jista' jkun illi daw forsi bioloġikament ma nafux bihom. Ekku. Issa tgħidli li raġel li jsir lupu
Għajja ngħidu illi forsi mbagħad hemmhekk nibda nkun ix-xettiċiżmu tiegħi jibda jiżdied. Għax dan mbagħad kif ħerġa jiġi lura forsi ikollu jinnaf ikun hemm bniedem ikollu ferħ ta' ġennu jxebħuh ma' lupu. Hekk hekk irrid. Ma mhux li jiġi lupu u mbagħad isna naraw Lady Hawk, per eżempju, qed tifhem x'irrid ngħidlek. Dak il-film li jsir lupu mbagħad. Imma naħseb kollox għandu spjegazzjoni. Eżatt, imma naħseb kollox għandu spjegazzjoni. Ġifieri meta tara pattern, meta jkun hemm pattern, hemm pattern. Hemm pattern. Pereżempju ta' dragon li qedlek m'hemmx pattern. Imma meta qed ngħidu tas-Sasquatch, tal-Yeti, tal-aljeni, jekk qed insemmu daw il-werewolves jew inkella jista' jkun hemm xi ħaġa bioloġikament annimal li ma nistgħux nispjegawh. Eżatt. Li m'għandniex tiegħu dan, għax dan maġina, kieku qatt ma rajna ġiraffa. Eżatt. U f'daqqa waħda tara ġiraffa ħirġa. Belħek hu. Kif ħadd ispjegahha? Mhux hekk. Jew inkella tara ħmar. Iżgur. Kif ħadd ispjegahha? Aħna nafu x'inhu żiemel, jew inkella għar minn hekk nafu x'inhu ħmar ma nafu x'inhu żiemel. Eżatt. Ngħidu rajna ħmar enormi. Eżatt. U isbaħ u muskolat. Ekku, jiġifieri kif. Ekku. Jiena nażel illi kif qedlek, nemmen illi hemm spjegazzjoni ta' xi ħaġa, ma neskludi xejn, forsi neskludi xi ħaġa iktar minn oħra, għax kif qedlek, ma nistax nifhem di tas-Sasquatch bit-teknoloġija kollha l għandna u għadna m'għandniex xi ħaġa tangibbli. Egli mal-jeni ma tantx għandna. Imma jiena nazzarda nemmen illi biex waslu saw minn pjaneta oħra jew minn ximkien għandhom teknoloġija li aħna s'issa m'għandniex. Aħna s'issa nduru dawra mal-qamar u mbagħad immorru umanament vera. Jekk kienu vera ma ħajja ngħidu li vera. Tifhem jnażlu ngħidu li vera. Imma għandi ħafna dobjien fejn tidħol. Imma nduru dawra mal-qamar. Eżatt. Semmek ważanna. Semmek. Għax issa l-inżinna fuq il-qamar dik insejnija, suqat maġrat. Jien ngħidlek din l-inżinna fuq il-qamar ma nafx jien ma rridx ikun kontroversjali imma ma nistax nifhem. Ġenwinament. Jien nħobb ngħid ħaġa fuq di tal-qamar għax saqsewi l-miljon darba. Jekk issaqsini jekk tarawx fuq il-qamar ngħidlek ma nafx, però jekk sakemm mhuwiex Photoshop, il-satelliti Indjani u Ċiniżi ħadu ritratti tal-Lunar Module qiegħda fuq il-qamar. Vera. Se tgħidli dik ma tistax tagħmilha bil-Photoshop u mela jekk titnamillek Sasquatch nagħmellek UFO fuq il-qamar nagħmilhulek ukoll. Mhix problema llum kollox tagħmel. Però ngħidu vera telgħu fuq il-qamar, rajt ġo kaxxa tal-kartun alla mimlija foil b'xi mod telgħu. Nistax nifhem kif imma telgħu. Però r-ritratti u l-video li jorewna żgur huma fake. U nitkellem b'esperjenza ta' fotografija nitkellem. Minħabba dawl li kien hemm. Kollox, ħafna anomaliji. Ħafna. Kif beda jimxi l-astronawta? Kif kienet il-bandiera? Per eżempju, il-mod kif beda jimxi l-astronawta, sewwa, laqsu ċobin ta' żmien ma tkun żgħirien. L-ewwel nett il-qamar ma nafx kemm 1/7 gravità ta' d-dinja tagħna. Kif jaqbes? Alla tala solar, mhux tala daqshekk. U hemm minnhom jidher jaqal wiċċu u qissu xi ħadd ġibdu. Ekku. Ir-riflessi ġol helmets tara pereżempju daw l-studio light bil-barn door ġol visor pereżempju. Ritratt, l-istess ritratt tal-astronawta qiegħed ġol ma nafx x'inhu u spacewalk jew għajdu li trid. L-istess ritratt tal-astronawta flippjat qiegħed f'ambjent differenti. Il-background tal-muntanji tal-qamar tara ritratti ieħor minn angolu ieħor l-istess muntanji. Toverlap jom flimkien. L-istess muntanji, l-istess ritratt l-istess background. Anki il-background m'hemmx distanza. Jidher li qisu studio, mbagħad ma ninsewx li għandek
il-confession ta' Stanley Kubrick. Mhux hekk. On his deathbed, meta qallhom illi kienu li filmja. Ġifieri jiena ħalli ma rridx noqgħod nidħol f'kontroversja jekk telawx vera fuq il-qamar jew Imma l-filmati. Però l-filmati u ritratti jiena għalija ċert illi huma fake. ċert. Jiena nsiba diffiċli li nemmen 100% illi dakinhar konna tlajna fuq il-qamar. U l-filmati huma li huma. Naħseb li kienet tal-qamar Russi. Probably kien żmien ieħor fil-verità. Kien żmien ieħor ukoll. Kien żmien ieħor fil-verità. Iba hemm ħafna affarijiet li naħseb li ma nistgħux nispjegaw. U naħseb jagħmel element ukoll tal-frekwenzi jiena. Ejja, dik nemmen ħafna. Naħseb jagħmel bina wkoll tal-frekwenzi. Nifhem il-bniedem huwa transieveru. Aħna nirċievu u nitrasmettu fl-istess ħin, ġifieri aħna jekk inti titjuna lilek innifsek ġo tibda frekwenza, tibda tara affarijiet li ħadd mistax U jaru. l-bniedem kurjuż di natura. Ġifieri dejjem ħajkun hemm misteru, dejjem ħajkun hemm xi ħaġa, mhux kulħadd. Mhux kulħadd, imma dejjem ikun hemm xi ħaġa. Jien nara li għaw 3 tipi ta' nies. Hemm dak il-persuna li tajlu ħajibla kollox, ħajemmen kollox. Hemm dik il-persuna li jien insejjaħlu l-ignorant mhux għax huwa ignorant fis-sens il-kelma Maltija li jinjora. Jien għalija li jinjora, li jażel li ma jinteressax. Jgħix dil-ħajja u ma jimpurtax. Dawk jgħixu, jien għalija dawk in-nies jgħixu. Mbagħad hemm dawk in-nies. Stress. Dak inqas stress jien hekk narhom ċill, dejjem ċill. Mbagħad hemm nies bħalna li aħna dejjem nistaqsu, dejjem iridu l-verità, dejjem digging for truth. Vera. Jien hekk nara. U dejjem taqra u dejjem tfittex u dejjem tkollok it-domandi u dejjem taħseb. Imma il-biċċa xogħol hija l-iktar ma tfittex flok issib risposti. Ekku, iktar tistaqsi. Iktar issib u tidħol ġo rabbit hole. Meta tibda ssib il-parallelizmi. L-ar imma meta tibda tagħmilhom int il-parallelizmi, tibda toħloqhom int. U tibda ssib il-kombinazzjonijiet u mbagħad tibda toħloq inti. Ġifieri dejjem tittieħu pass lura u tibda tgħid isma' jiena qed nivvintom l-affarijiet, qed narhom l-affarijiet, dejjem tipprova toqgħod attent. Fejn jidħlu ħanajdulhom ghosts. X'inhi l-opinjoni tiegħek? Ħanejlek ara, jiena nemmen fl-enerġiji. Nemmen ma nalaqx il-bib għar-residuals. Ġifieri hawn minnu sensittiv u jgħid li jara. Ma nistax nimerjaħ. Għatta esperjenzajt xi ħaġa inti? Illi esperjenzajt xi ħaġa illi forsi ma stajx nispjega. Jiġifieri darba kont qiegħed fi stabbiliment il-Belt ilu 15-il sena. 17 konna jiena u 3 oħra. Kien hemm tali persuna illi kellu post. Beda jdawarna fih. Niżilna minn bib. Kellu fuq. Qed jaħdem. Rrid jirranġi isfel. Qalli li għal xi raġuni ma kienx qed jirnexxielu, ma tajtx każ, tilgħin it-taraġġ. Jien kont l-aħħar wieħed u nħoss ġebla daqshekk. Tgħaddi minn wadnejja taħbad dritta mal-bib. Jiġifieri inti tara ċek mhux xaħat minn fuq. Minn isfel għal fuq. Minn fuq għal fuq ma kien hemm xejn, arja. So minn ġol ħajt. Ħabat mal-bib. Eżatt. Ħabat mal-bib waqgħet u tlaqt niġri. Pass ħafif. Imma kienet nara skomda affari. Ġieli tmur x'imkien u tħossok skomdu. Għax għallek set il-post. Set il-post kemm tani ħarsa. Ġifieri fil-bidu għalli niftakar dak iż-żmien. Jekk qed jarana forsi jiftakar minnu. Għalli mhux itaħallini nirranġaħ. Isfel. Iftakar, isfel. Mbagħad tani ħarsa, tipo, fimt? Imma hekk kienet. Qatt ma kellek esperjenzi iktar barra di ġifieri. Le, ismani. Ġieli tmur ġo post. Għaldi taf kemm smajt. Ġieli tmur ġo post u tħossok skomdu. Tħossok. Vera minnix komdu. Jew kella ġieli tħossok jien naf ikun hemm postijiet fejn jgħidu hawnhekk jidhru ta'.
U ma tħoss xejn. Ma tħossi. Ġieli per eżempju naf bistejjer fej jien nafx grupp ta' nies jitilgħu weekend għawdex u jkollhom jinżlu f'nofsa. Għax ikunu raw il-platti jtiru f'nofs tal-lej, jinżlu jisibu kullum kien u tgħidli forsi marru jiddevertu. Marru weekend għawdex jiddevertu ma dawk ħatriqet kien. U kulħadd niżel l-isfel. Smajthom daw l-istejjer. Smajt bistejjer fej ibajjat, iqom la da fil-ħodu jisib kollox imwaqqa. L-istess ħaġa, jisibu l-istess. Ġifiri, tista tmeriħ il-dak li jkun. Daw impeter nefu. Imma tista tmeriħ il-dak li jkun jek dadu kem bajjat dal-proxmu. Umbat iqom fil-ħodu u jisib kollox kif kien, ma tistax tmeriħu. Dil-istorja li tajli issa, għandi xaħat fil-familja. Jinstalla l-air conditions. U darba rrit waħħal indoor unit ġo dar kbir għal-belt mimlija pitturi u arti, mimlija arti din id-dar. Għalli, ma nafx jgħidu l-om daw li jaħlu ma ceiling units tal-kazet, proset, dik il-kelma, kazet. Dar rrit waħħal, ma nafx kemm il-kazet insomma, da ovvjament, tipo għandek kontrat bħal daku. Ma titilfux. Mar jagħmel servej ġo d-dar biex jara xem mhux m'hemmx. U qabad il-lavranti, marru blodda, ħadu il-kaxxi bil-units, bil-daw il-kazett, insomma, kompressuri, daqsdinja, pajpijiet, wires, għodda. L-għada fil-għodu ħajisbu hemmhekk biex jibdew. Marru u jisibu kollox qoddim il-bib ta' barra. Daġġara. Mhux hekk. Arġaw bdew jaħdmu, bdew jaħsbu li sit il-post, dejquh fej poġġewhom u ħarġhomlhom il-barra, ma bdejt imma da possibbli kaxkar la kaxxa fiha daqs nofs din il-kamra. Marru bdew waħlu u jagħmlu, raġaw marru l-għada u ma sabuħx hemm, sabu kollox Sibu kollox l-istess. kollox ippakjat. Ippakjat. Kollox ippakjat. Ippakjaħulhom. Tafaq, telef il-kontratt, għallu mhux ħanaħdim la konnek. Mhux hekk. Ħaddim għallu ma rridux jaħdmuli. Għax jitwerbru u smajt stejjer ta' postijiet fej jimorru l-ħaddiema, jisimgħu xebbaħ sejjes, jerġgħu jmorru, iwadbulhom l-affarijiet. Ma tistax tmerjhom daw l-affarijiet. Tistax. Imma naħseb kollox marbut. Kollox marbut mal-enerġiji. Naħseb jien. Naħseb residual energy. Jistek, imma residual energy mbagħad ħatkun fizika l-affari. Ħanajlek, għax ovvjament jiena semmejtlek l-aħħar parti tagħha. Jien nemmen li jeżistu entitajiet li aħna ma nistgħux narawhom, hemm entitajiet li aħna nħobbu nsejħulhom tricksters. Ekku. Dawn jiċċajtaw magħna, jitnejku bejna. Għal xiex ma nafx, teorija ngħidlek. They feed on our fear. Ġifieri iktar ma tibża inti iktar ħajamillek. Forsi enerġija li jom. Eżatt. Forsi aħna betri, Eżatt, aħna betri. Jekk tara The Matrix. X'jgħidlu Morpheus inniju, jgħidlu aħna di betri, real betri. Aħna betri għall-enerġija. Għaddu rasel niftakar għandi kun kienet, millu għadek. Għallu they feed on your fear. Jista' jkun li dan daw l-entitajiet jimmanifestaw l-bniedem biex joħolqu biża. Ismani, jista' jkun per eżempju għal-mod tal-kelma kun ġara xi ħaġa ġol post u aħna awtomatikament norbtu ma' dik ix-xi ħaġa. Meta fil-verità dik ix-xi ħaġa tkun attrattat xi entità per eżempju jista' jkun. Eżatt. Kif qed ngħidu? Diki. L-entità sabet fontana ta' enerġija, tajlek bulli, tajlek mal-emmi. Jien ma nagħlaq il-bib lej xejn. Nkun onest, lej l-ebda teorija. Teoriji. Mhux hekk teoriji hu, għax. Però bħalma nħobb ngħid is-soltu, bħalma nħobb ngħid is-soltu semmejta kemm il-darba, dak unknown science illum il-ġurnata nsejħula maġija. Mhux hekk. Għada pitada dak li aħna ma nistgħux nifhmu llum. Għada pitada meta tiġi spjegata ngħidu mela kien għeddi. Mhux hekk. Kif pereżempju tispjega l-mod tal-kelma ir-rinkarnazzjoni. Ikollok każijiet ta' tfal kien hemm każ famuż insejt fej da kien jaf minn qatlu. Mela. Tal-pilot. Fejn hu mitfun kellek tal-pilot imma kien hemm każ fej. Inti għattajt tal-mannara. Daka stjadek.
Għandek il-kasfa mustawhom seti. Tifla Ingliża marret ġol Kienet taf il-lingwa u. Di daħlet ġol parti tal-Eġittu sabet minn għalija ġizerana. Għaltlhom dik kienet tiegħi. Tifla żgħira di, għaltlhom dik kienet tiegħi. U bdiet tirrakkuntalhom u tgħidilhom l-istejjer u bdiet tinterpreta anki l-hieroglyphs. Ma rridx naqliblek it-tema ta' ma ġifieri tant kemm hemm misteri, tant kemm hemm ma tibda tgħid imma di vera. Hemm pattern. Huwa il-pattern ma tista' qatt ma tistax tmerieħ. Kollu l-linkjat ta'. Per esempio, jiena nħobb jien ma nagħmilx mhux ma nagħmilx distinzjoni, imma jien nemmen li hemm fenomenu wieħed li manifesta ruħu b'mod differenti. Daqqa lilek derlek bħala UFO, bħala alien abduction, whatever ghost, poltergeist, jinnaf, daqs kemm hemm ismijiet. Insa Bigfoot, għax jiena lija Bigfoot m'hemm xejn paranormal fih. Naħseb li Bigfoot huwa sempliċement huwa primate. Ħaġa bioloġika tad-dinja. Bioloġika, naħseb illi per eżempju darba kont semmejt is-Silverback Mountain jien Silverback Gorilla. Jgħixu ġol muntanja daw skoprewhom kemm 60 sena ilu. Darba kont ikkorreġejtni. Daw mhux hekk karattara wieħed. Tiftakarhom inti l-istorja ta' Silverback? Daw kien hemm teorija li jeżistu, kien hemm pinġijiet tagħhom qatt ma rawhom. Mhux hekk. Kienu jgħidu li huma leġġenda. Ma nafx li ma sena skoprewhom. Llum il-ġurnata ġifieri għax imbagħad dik li taffaxxinani jien. Illi l-ewwel għamilt 60 sena qatt ma dirt kien hemm teorija, kien hemm leġġendi fuqek. Issa once illi orrajt inti ħriġt fil-beraħ u sibnik, issa din narawhom. Issa orrajt. Fimt, għat jasal żmien naħseb. Illi dan il-Bigfoot, ħansejħulu Bigfoot, kif niskopru jkollna prova ċara, nibdew narawhom jiġru l-emmulaw. Ġol Amerika. U jisir qisu annimal. Però l-Bigfoot mbagħad din li qed ngħidu m'għandix taqsam mbagħad ma tal-erwi u l-fatati. Le, assolutament. Jiġifieri jien naf mirra. Jien l-ewwel wieħed. Naf mirra. Right. Inti kif rajta l-affari fiżikament jew translucent ikun? No, daqs li jiżnet nara lilek għaddejt minn ġo fija bil-karozza waħda minnhom. Flim triq. San Juan, qudiem il-Vibes. Alright. Il-Vibes fil-lum ma nafx sar liquid. Roundabout tal-Mek Ekbar. Sawa kif iddur ma' roundabout tal-Mek Ekbar ħadd id-dritta, hemmhekk. Għadni sal-lum issa kif nitlaq minn hawnhekk minn hemm irid ngħaddien. Jena dik jum minn hemm. Għadni sal-lum ġifi kif nasal hemmhekk indur ma' roundabout nagħmel hekk naraħħiex. Mhux hekk. Ġifieri jien nista' Amerik, jekk rajta, jekk qed tgħidli li rajta. Titħaqx bejja. U għattak miljon darba di għatta. Jien immeri li l-nifsi jekk rajtix. Min kellu per eżempju jien naf kien involut f'inċident ta' traffiku, għax raxa ħaġa. Ġifieri hija normalissima. Normalissima. Hija normalissima. Ġo Central Strip kienar. Ma nafx for a split second xi ħaġa qalt li mhix ta' vera l-għajnejk u b'għaddej. Mhux hekk. Għalaqt għajnejja b'għajt għaddej, niftakar ftaħt għajnejja nħares li l-mera u narħa. Fuq wara? Le, fuq fuq wara fit-triq. Eżatt. Kif sa nispjega? U niddiskrivilek, ġifieri, niddiskrivilek eżattament x'rajt. Fittixt imma? Fittixt, però meta tfittex mhux dejjem issib. Ħanajlek kif issib. Qiegħed kors fuq xogħol darba minnhom fejn konna naħdem qabel. Kienet għadha friska l-istorja, kellna l-break, kellna l-dija u tal-kafe, niftakar ma ninsija qatt kien hemm dija u l-boiler tal-kafe. Qegħdin nagħmlu l-kafe, kien hemm persuna ħdejja u qegħdin nitkellmu, qed ngħidilhom l-istorja x'rajt. Qabes wieħed qalli tajlix qalli San Ġwan fejn il-Vibes. Kont għadni ma semmejtiex. Mhux hekk. Għatlu, mhux kont għadni ma semmejtiex, u qabadni nirrakkonta l-aħħar parti ta' Sewwa. Kont diġà semmejta fil-bidu sa ma nix ma nafx. Għalli taf kemm nisma' għalli stejjer għalli. U bida jsemmili. Mhux hekk.
U hemm ħafna toroq fej esperjenzaw l-istess. Ma għanna ġbajna nisimaw l-istess tajjer, Francesco, taħna. Ikun hemm pattern. Aħna hawnhekk per eżempju jibdew jibatonna nies, rajtek, lalla, dal-istess storja li għalli da. Mhux hekk. Bat tibda, ara, da semma ir-raġel xieħ tal-iskora, liħor raġel xieħ tal-iskora, fej rajtu, hemmhekk, da liħor fej rajtu f'dak it-tali-post. Ekku. Fimt, ġveri, ikun hemm dan il-kvettajt inti dan il-tip ta' pattern. Però milli nisma' u milli rrakkontawli, dejjem fiżikament tkun qed tidher, mhux bħalma naraw spiritu Le. jiflowtja, fiżikament. Isek qed tara, isek nara lilek. Sissa għadni maltqajtx ma' persuna li rakkontat l-istorja ġenwina u qalt li kienet translucent. Sissa dejjem daqs li kieku qed nara lilek, meta ngħidlhom ma kif kien, jisti qed nara lilek. Jiena rajt id-darbtej li rajt, ġifieri, tlanzit 3 darbiet jien rajt. Għax jekk not shadow person li rajt qoddim il-bib tad-dar. Hija wkoll, imma dika għasna x'naqbad nispjegalek mhix figura ta' bniedem. Imma mhux normali. Imma mhux qed nara l-idej, mhux qed nara s-saqaj, qed nara letteralment silhouette sewda hekk. Se qed tara bniedem miksi b'xifon niswed, xifon dak tal-portieri nagħmlu hekk rajt. Darba rajt tifla, per eżempju, u danajn. Disniet nara lilek. U nismaħħa titħaq. Ġveri, naf li rajta u naf li smajta. Illum il-ġurnata, jekk s-saqsin imma ċert, sja ma nafx. Imma l-fej, jekk rajta? Mhix xi ħaġa normali, Francesco, allura. Mhix xi ħaġa normali, imma jekk rajta. Stajt immaġinajta. Imma stajt immaġinajta. Jien naf. Allura ħadd immaġina? Kieku inti biss. L-immaġinazzjoni tinqabad fil-kamra. Imma kieku inti, imma ġifieri inti għandek l-istess immaġinazzjoni ta' Peppu? Jekk Peppu ra l-istess ħaġa li rajt int? Ma le rejla, ta' jien naħseb li tista' tkun. Imma jekk jiena qatt ma smajt biha l-istorja. Sa fimtek. Jekk jiena qatt ma smajt biha l-istorja. U inti qed tirrakkonta. U jiena ngħidlek jiena bħalek eżatt rajta. Jien naf mara b'xarek, libsek. Ma jistax ikun li nimmaġinaw. L-istess kif jista' jkun. Mhux hekk, inkella naqbdu jitfejt. Taf kif unqogħdu nisfnu. Ma jistax ikun. Ma naħsibx. Ma jistax ikun, ġifieri xi ħaġa. Misterju. Ejwa. Misterju ma nistgħux nispjegawhom dawn l-affarijiet. Xejn. Kun hemm pattern ma tista' tagħlaq il-bibien lej xejn. Eżatt, ekku. Ekku. Imma ħanajlek dan it-topic ma tafx titkellem fuq ta. Le, minn ħaġa l-oħra. Ara kemm semmejna affarijiet UFOs, aliens, Bigfoot, la ghosts. Minn ħaġa l-oħra u Anunnaki. Minn ħaġa l-oħra u tibqa' dej. Ilhom għaddej kif qedlek, mill-Anunnaki 6000 sena għandna dejn. B'da d-diskors, u ħanibqgħu għaddejjin sena wara warajna jiġu iktar u nibqgħu għaddejjin. Ekku. Jista' jkun aħna l-umani kif qedlek, mill-frekwenzi ma nistgħux naqbdu. Mbagħad probabbli meta nsiru nafu nitwerbru sewwa. Jien li ma tantx fadlenna westax jekk vera ħajkonna disclosure. U ħajaj li fimni jiena ma nemmenx li daw ħajtuna l-verità kollha, ma nemmen li jtuna biċċa mill-verità. Nemmen li hemm min qed jipprova jippuxxija l-verità kollha, però hemm żewġ tipi ta' verità. Mill-verità li rrid ngħidlek, mhux il-verità kollha. Umbagħad hemm il-verità kompluta li ma naħsibx li ħajduna l-verità kompluta jien. U ma naħsibx li huwa għaqli li bħala dinja kemm xi ħaġa kulħadd ikun jaf il-verità kompluta jekk kieni fuq livell gravi ħafna mhux kulħadd jaf joħodha tajjeb. Ħansaqsik domanda tal-aħħar. Kieku kellu jsir disclosure għada. Kieku jkoll ħafna x'nagħmel jien bħala ġol. Żgur l-ostja. Kieku jkoll ħafna x'nagħmel. Żgur. Mela. Kif timmaġina ħad-dinja l-għada? Li jkun ħafna panik żgur. Taħseb? 100%. 100%. Kieku ma tifdalx l-għandu ton ta' żejt. Taħseb?
kieku ikun hemm full disclosure u jgħidulna jenna faw l-aljeni u jenna nejxu maħħom u jafġejjien u għandhom l-armi u għet jattakkawna jew jafu għet jedduna. Immaġina. Mux ħajdunna. Immaġina, jkun totalment jisna la marsettek, sowa. Ejna jgħidu joħroġ Trump u jgħidilna aħna għanna fil-possess tagħna alien ships, għanna alien bodies. Maħniex qegħdin weħedna mhux ħansemmilek attakki u mhux attakki. Id-dinja tkompli hekk. Id-dinja tkompli. Jienek ngħid. Id-dinja tkompli hekk. Jiġifieri. Tanġejna nam. Jiġifieri jekk niġu full disclosure da. U joħroġ xi ħadd bħal Trump u jgħidilna isma' kellna kuntatti ħafna nagħmlu ġimgħa għaddejjin u tkompli. Jekk joħroġ xi ħadd u jurina ritratt u jgħidilna da vera jeżisti, hemmhekk id-dinja jaf forsi jkollna xi ħaġa. Ma ngħidx. Jaf forsi jkollna ċaqliqa. Imma jekk pereżempju jgħidulna isma' qegħdin f'kuntatt ma' xi ħadd ekstraterrestri barra, pereżempju. Immaġina, jgħidulna qegħdin f'kuntatt magħhom. Ikun hawn naqa' panik. Panik ħajkun hawn. Ikun hawn naqa'. Ħajkun hawn. Ma tistax tgħid li le. Ħanajlek ħajkun hawn. Mhux kulħadd bħali u bħalek, pereżempju. Imma Francesco ħanajlek x'ġara fid-dinja. Li jenna nsegwu. Mbagħad forsi xi ħadd li qatt ma jsegwi. Ġejna sanitized. Nam. Le, ġejna desanitized, ġejna. Tant inna naraw affarijiet illi minn COVID law speċjalment. Illi qabel ma konniex noħolmuhom, illi llum il-ġurnata Epstein Files. Ma jrid ikun hemm naġġima minn 15. Ma jrid ikun hemm xi ħaġa kbira dik li rrid ngħidlek. Epstein Files. Le. Ma mod jiena ngħidilek. Imma Epstein Files taf. Iva mid-darba u elf. Imma mod jiena ngħidilek. Jien ma nafx kif mhux kulħadd qed jitkellem fuqhom pereżempju. 100%. Qed naqbel miegħek, imma mod jiena ngħidilek u nirrakkuntaħħielek. U mod niġi ngħidlek isma'. Ek ġara. Ara, ħanorik filmat. Jien ngħidlek li aktorin il-filmat. Namlu ġimgħa nitkellmu fuq u jaqafem. Ma xaġa tnessil l-oħra. Jiena hekk naħseb, jiena ngħidlek li aktorin filmat, speċjalment illum, ħajkun hemm porzjon kbir tad-dinja ħatajlek dak fake. Ejwa mid-darba u elf. Imma li ħadejgli fake, imma mhux hekk joħroġ jien naf. Insomma. Bħalissa l-lum għalla bigrok l-lum mux kollox namillek, xie tidni namillek l-lum. Da żmien kollox kollox għaddi. Jien ngħidlek illi biex jinħoloq panik ta' vera, irrid joħroġ il-President Amerikan hand in hand. Ma' alien. Mid-darba u elf. Bjufo fuq il-White House jekk ara. Rajtu jgħid nisma' dawn huma. Daw qed joqogħdu għaw magħna fid-dinja tagħna, daw qegħdin joqogħdu l-Antartika. Right. Emmek jinħalaq il-panik. Pero jekk juruna ritratti videos 4K, anke għall 8K, 12K, teżisti ma nafx. Jien ngħidlek li n-nies ġimgħa nagħmlu. Ġimgħa. Għax il-ħajja tkompli. Hija. Però jekk jiġri nagħmlu mod ikun hawn. Minflok il-gvernijiet jiddeċidu li jagħmlu disclosure imma jkun hawn ħanajdula show of force minnhom daw il-non-human entities. Jekk, eżatt. Independence Day scenario qed nagħti ta' ġifieri. Hemmhekk li hemm hemmhekk storja differenti. Le hemmhekk diżaster hu. Hemmhekk diżaster kbir. Hemmhekk. Però serraħ rasek illi jekk isir disclosure kif għandu jsir systematic disclosure. Back to business wara jomej, 3. Xorta rridu marru xogħol. Xorta rridu ħalsu taxxi, xorta b'xi mod rridu niklu. Ngħidlek nara kux Trump u nġempillu ngħidu għamel disclosure għada. Mhux hekk imma x'x nagħmel. Il-fors. Imma jekk tkun kif qed ngħidu xi ħaġa kbira, xi ħaġa li ma tistax tmerija u life changing u issa jiddependi. Human changing. Jiddependi li qed jgħid. Per eżempju li qed jgħid Timberjet. Kieku tkunu tafu x'naf jiena ma torqdux mal-lejl. U ħadd ma merih ilha.
Le, dan huwa congressman u Ma ħadd ma merieħ. Le, ħadd ma merieħ. Għalhekk? Le, ħadd ma merieħ, ġifieri dana jiena nassum li sema. Le ma wara li qalhom daw l-affarijiet li għedna. No, ħadd ma merieħ. ħadd ma merieħ. U kellu ample time biex ħadd merieħ. Sko. Il-mistoqsija tiegħi. All right. Inti smajta first hand. Inti rqatt. Inti qed torqod. To be fair. Jien Timberxetti l-insegwieħ taħt l-ambitu ta' UFO, sewa xina qabel qasbis konna fbieħ. Kemm ili naf Timberxett, midda l-aħħar inbidel. Kemm liħor insejt x'ismu bħalissa, inbidlu ġifieri l-espressjoni ta' wiċċhom inbidlet. Min kemm ilhom li ġew brifjati. Però nixtieq nkun naf x'inhi dil-ħaġa li qed jgħid x'tista' tkun daqshekk gravi li kieku tafu x'ismajt jien ma torqodux billej. X'taħseb illi di? Intħil fil-gvernijiet, pereżempju, minn dawn l-entitajiet. Taf li xorta qasnu ħadha bi kbira. Xi ħaġa li naħsebha. Deadline, iwa jista' jkun deadline. Jista' jkun xi teorija ta' Għal xi xaħna qegħdin hawn, m'aħniex consumable għalihom. Jista' jkun ħafna affarijiet. Jista' jkun ma kif għedna li forsi għaddejjin l-esperimenti. Hybridization. Il-hybridization. Le, dika tkun naħseb naqra żgħira allarmanti, naħseb kieku kellu jsir disclosure u jgħidu isma' vera għaddej programm li non-human intelligence qed jiġu ibridizzati mal-bniedem. Però fatt jibqa' xokkanti. Illi qabel daw l-affarijiet ċertu istituzzjonijiet ma kinux jitkellmu fuqhom. U issa bdew jitkellmu fuqhom. Żgur, mit-2017 la da. Ġiri, qabel letteralment kienu jodduk miġnun jekk toħroġ. Letteralment, issa tinfoil wearing qed jgħidlek. Jiġifieri kien hemm ġurnalisti li ħadmu fuqhom dawn l-affarijiet u min jafx qalulhom. Xi ħaġa, jekk jiena nemmen li jekk il-bniedem hemm pattern li qed jistaqsi hemm xi ħaġa, għalfejn m'għandekx tistaqsi fuqha. Jien taf x'qed napprezza? Per-eżempju, najda lilek, najda fuċċek, per-eżempju, inti ġurnalist, studentni li fuq il-programm, ħatta bis-serjetà, ġifieri issa forsi għax inti għandek interess personali wkoll fis-suġġett. Imma hawn Malta nara illi mainstream media dan is-suġġett ma jirridikolawx. Per-eżempju, jien apprezzajt ħafna Times ġew waqt CE5. Mux tal-li ġew, tal-li t-tieni CE5 li kien imiss ġew bħala parteċipanti. Ġew bħala parteċipanti. U għadu vere. Ġifiri, jekk. Jenek naraħ. U għadu vere. Ġifiri, jekk in-nies qed jistaqsu, għalfej għandek. Ma barra minn Malta mhux hekk Francesco ta' hemm ċertu postijiet sa ftit ta' żmien ilu. Per eżempju, meta jagħmlu feature fuq aliens, UFOs u dawn l-affarijiet fuq l-aħbarijiet. Jitfaw lek dik il-X-Files team. Ole, tirretikolaw. Jitqu, kif titkellem, kif tajt il-kelma UFO, jaqbad jitħaq. Tirretikolaw. Għaw Malta jena t-nara ċertu serjetà fuq għal-suġġett. Tipo tkellimt ma' ġurnalisti oħrajn, ġifiri, naħseb issa, ma nafx kemm il-darba għamilt intervisti fuq television, ġifiri, ma. Isma' ħanilek is-serjetà mbagħad iġġib il-kredibilità wkoll. Ġifiri, mbagħad jekk inti qed tara għal xi ħadd serju. Per eżempju, l-Istati Uniti għandek ċertu nies f'istituzzjonijiet li qed jgħidu isma' qed nistaqsu, qed naħdmu, mela mbagħad min li għandu xi ħaġa b'serjetà se javviċinhom u jgħidulhom isma' jien għandi hekk u hekk. Jiġifieri inti tkun qed diġà qed tipprova telimina ċertu affarijiet. L-ewwel ħajkollok inondazzjoni ta' stejjer, isbajr rajtek, u tibda tiffiltra. Imma mbagħad ħajersqulek in-nies u jibdu jieħduk iktar bis-serjetà. Jien onestament
ħadd qatt ma ġie jgħid li smajna rajtek hekk u hekk mill ġurnalistiku, qed tifhem? Imma xaw tabu wkoll ta'. Aw tabu kbira u anka bħala platform mhijiex il-platform kif taqbad tgħid li tgħid fl-aħbarijiet tas-7 se tikkaverja l-aljeni għax jekk immaġina fl-aħbarijiet tas-7 jew nkella fl-aħbarijiet ta' 8 tkun qed tiekol u tirrapporta xi ħaġa bħal diju. Diġà qed tikkawża forsi mass histerja għax hekk qed tagħmilha fuq l-aħbarijiet qed tittija ċertu portata u ċertu serjetà. Qed tittija ċertu weight mela. Mhux hekk, qed tittija ċertu weight. Imma l-fatt illi ma talaq l-ebda bieb u tistaqsi fejn għandek tistaqsi. Imma napprezza. Xorta maħniex fil-livell ta' ismani bħala xogħol jien ħamur nistaqsi il-Prim-Ministru fuq il-UFOs, xorta maħniex hemm. Ma naħsibx li imma ma naraħx li huwa xi ħaġa qegħdin nitkellmu fuq Malta, qegħdin nitkellmu fuq il-Gvern Malti. Le, ma lek qed ngħidlek mhux qed nimmaġina l-ġurnalisti ħajmorru jistaqsu l-istituzzjonijiet. Qed tifhem. Prim Ministru Malti tmur mhux il-Prim Ministru jew kellha Ministru jew kellha xi istituzzjoni. Le ma maħniex hemm. Le kieku ngħixu l-Amerika ngħidlek ejwa. L-Amerika mmur insaqsi. Imma Malta issam billah ħamur insaqs il-Ministru jien qabla jaf inqas minni. U li ma ġifieri maħniex hemm. Mhux il-portata is-suġġett mhuwiex elevat. Mhux hekk. Imma l-Istati Uniti qiegħed. L-Istati Uniti qiegħed elevat. Hemm pajjiżi li u anke l-Italja. L-Istati Uniti qiegħed hemm għax qed jitkellmu huma ma fuq suġġett. Però anke l-Italja u anke l-Ingilterra u anke l-Awstralja u Franza. Mhux hekk. Hemm pajjiżi fejn it-tema UFO hija pereżempju bħal Ġermanja pereżempju tistaqsix fuq UFOs għax xejn. Ekku. U r-Russja l-istess, Tu bifer fejn hemm l-iktar militar. Jiġifieri mbagħad nerġgħu morru lura jista' jkun li jkunu għaddejjin xi testijiet. Mhux hekk, mhux hekk. U ma jkunux jistgħu jitkellmu. Mhux hekk. Tajjeb. Grazzi ħafna Kit. Proset. Thank you, ħadd gost ħafna. Ħafna, Proset. Proset li. Thank you ħafna. U proset lilek Mirko. Proset Mirko. Nirringrazzjawkom, narawkom podcast ieħor.